Il-kummentatur politiku Simon Mercieca kiteb li wieħed mill-membri tal-Kummissjoni Etika tal-Partit Nazzjonalista li qarbel l-aġir ta' Jason Azzopardi li ammetta li Rigali mant il-grupp ta' Yorgen Fenech huwa ħabib intimu tal-istess Azzopardi. Il-membru inkwistjoni f'din il-Kummissjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista u allura mhux indipendenti huwa Arthur Galea Salamone. Mercieca kiteb kif fuq kollox il-kumpanija ta' Arthur Galea Salomone, Victor Galea Salomone, ġieli tat rigali bxejn lil Jason Azzopardi biex jagħmilhom lotterija waqt l-attivitajiet politiċi li l-istess Jason Azzopardi kien jorganizza. Dan ifisser li hu membru tal-Kummissjoni Etika li tat twiddiba biss u ma ħadet l-ebda azzjoni fil-konfront ta' Jason Azzopardi meta ħa kamra bxejn fl-lukanda Lussuża f'Tel Aviv bil-grupp ta' Yorgen Fenech kien wieħed minn dawk li ta' rigali lil Jason Azzopardi. Arthur Galea Salamone ma rkużax ruħu dwar dan, iżda Jason Azzopardi u David Take talbu lil Jankar Soler biex jirkuża ruħu. Fil-fatt qabel eżatt beda smigħ tal-każ, Jason Azzopardi mal-ewwel rrid itajjar Jankar Soler wieħed minn 5 membri f'din il-Kummissjoni Etika tal-Partit Nazzjonalista. Jankar Soler huwa magħruf li hu tal-fazzjoni Galea u allura kien maħsub li kien se jagħti tumakka lil Jason Azzopardi biex iġibu f'postu ta' kemm ħadem kontra Galea u bisieħ biex jitwarreb Galea u Bernard Grek isir kap. Dwar dan anke David Take xed fuq dan l-istess suġġett u maħsub li ġibet l-istess ħabel ta' Azzopardi li ħadu miegħu bħal parrinu. Soler tant kemm ma qabilx ma' deċiżjoni li rkuża ruħu u bekk ma jkunx parti mid-deċiżjoni dwar Jason Azzopardi li qabel ma ħareġ mill-Kamra fejn kien se jsir ismieħ, Soler iddikjara li fil-fema tiegħu ma kienx hemm raġuni valida biex jirrikuża ruħu. Dan isostnih ir-rapport maħruġ mill-Kummissjoni Etika stess. Sa sena ilu Soler kien wieħed minn dawk li joħroġ u għal Galea, tant li fuq it-Times kitab artiklu attakka lil dawk id-deputati u nies tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li rridu jtajru lil Galea. Fost in-nies li kien attakka kien hemm Jason Azzopardi.